L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Magħmudija ta' Ġesu. Ġesu mar quddiem Ġwanni il-Battista u talab li jitgħammed. U fil-bidu ta' din il-quddisa llum infakru lil xulxin fil-Magħmudija tagħna. Bit-tberik tal-ilma u bit-traxxix tal-ilma fuqna, fuq kull wieħed waħda minna. Kuti jeżis nitolbu l-Mulej Alla tagħna biex ibirek dal-ilma ħolqien tiegħu li aħna se nroxxuh fuqna b'tifkira tal-Magħmudija tagħna. Il-Mulej innifsu jgħinna biex nibqgħu dejjem fidili mal-Ispirtu li rċivejna fil-Magħmudija. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid li permezz tal-ilma għajn ta' ħajja u safa l-irwieħ ukoll jindafu u jriċievu d-don tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk dbirek dan l-ilma li bih nixtiequ nissaħħu f'dan il-jum tiegħek. Għamel li bih inġeddu fina l-għajn tal-ħajja tal-grazzja tiegħek u nkunu mħarsa minn kull deni fir-ruħ u l-ġisem biex nersqu lejk b'qalb safja u jseħħilna nirċievu kif jixraq is-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiek, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nobiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu,
mal-Ispiritu Santu bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox meta Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan, l-Ispiritu Santu niżel fuqu u inbleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Għażiż. Għamel lill-ulied adottivi tiegħek li ħadu tweli ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jien imwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja l-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fi pjazzezz. Għażba mġenġla ma jeksirix, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa. Ma jgħixix, ma jifrakkax, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art. U l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idejk u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl tal-ġnus. Biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ l-irsiera mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam mid-dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien, il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Għatu l-mulej u li talla, għatu l-mulej glorja u qawwa, għatu l-mulej il-glorja ta' ismu, imu l-mulej l-amara mqazza tiegħu flimkien. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Leħen il-mulej fuq l-ibħra, il-mulej fuq l-ibħra kotrana, leħen il-mulej bil-qawwa, leħen il-mulej bil-glorja flimkien. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Alla tal-glorja jriet u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar, isaltan il-mulej għal dejjem. Flimkien? Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. It-tieni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun minn liema poplu jkun. Huwa bagħat il-kelma tiegħu lill-ulied Iżrael u x'għandrilhom is-sliem permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sit ta' kollox. Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nazaret bl-Ispiritu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan, għax Alla kien miegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-smewiet infetħu u leħen il-mistier instema'. Dan hu ibn il-Għażiż, isimgħu lilu.
Il-Molej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ġie mill-Galilija lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitammet minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu jienu li jeħtieġ li nitammet minnek u inti tiġi għandi. Ġesu qallu inta lissa ħallik minn dan għax hekk jixraq nagħmlu biex intemmu s-sewwa kollu. Imbagħad Ġwanni ħallih jitammet. Ġesu wara li tammet minnu fih tala mill-ilma u wara ismawiet infetħu u ra l-Ispirtu tal-Alla nieżel qisu ħamiema u ġej għal fuqu. U mismawiet instama leħen jgħid dan hu ibni l-Għażiż fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-Mulej. Ġesu jinsisti li Ġwanni għandu bżonn jagħmel lilu wkoll. Mhux għax għandu xi dnub li hemm bżonn jinħasel, imma għaliex kif jgħidu stess għandu bżonn itemm is-sewwa kollu. Għandu bżonn fi kliem ieħor jagħtina xhieda ta' kemm Alla huwa fidil fil-kelma tiegħu, kemm hu ħanin u kemm iħobbna. Għax dawn l-affarijiet sbieħ jinġabar is-sewwa kif jaraħ Alla. Is-solidarjetà, il-ħniena, il-faraġġ, il-fatt li hu li ġie Ġesu Alla jsalva huwa wkoll Emanuel Alla magħna. Ta' 30 sena jikkonferma l-għażla sabiħa ta' dawn iż-żewġ ismijiet li aħna ċċelebrajna l-għotja tagħhom fl-ewwel ta' Jannar. Semmew Ġesu kif kien ordna l-mulej. Ġesu jfisser Alla jsalva. Iżajija jikkonferma wkoll li isem ieħor tal-Messija huwa Alla magħna. U jissieħeb magħna l-midinbin fil-Ġordan, jissieħeb mal-folla ta' nies li marru għand Ġwanni għax għandhom bżonn jinħasslu minn dnubietom, jagħtu sinjal ta' ndiema f'ħajjithom, tar-rieda li jibdlu ħajjithom għall-aħjar, jissieħeb magħna, wieħed minna. U jissottometti ruħu għal dan ir-rit u l-proċess li huwa tagħna ta' kull wieħed waħda minna. Imma l-istil tiegħu huwa dak li ħabbar il-profeta. Qasba imġelġla ma jiksirix. Mużbieħ inemnem ma jitfiex. Għaliex hu jħares lejn il-fraġilità tiegħi u tiegħek, lejn il-fatt li aħna dgħajfa, u mhux jikkanċellana, imma jagħtina l-ħajja. Il-qasba mġelġla li hija jiena u inti, il-mużbieħ inemnem li huwa jiena u inti, quddiem Ġesu għandna futur. Jista' jkun għandna passat imħawwad, imma miegħu u fih għandna futur. U jitla mill-Ġordan għax indifen fl-ilma u reġa' tela, jerfa' lil kull wieħed u waħda minna miegħu. Jerfana l-fuq, bħalma ngħidu qabel l-Ewkaristija, nerfgħu lubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Dan huwa l-proċess li Ġesu jixtieqna nkunu parti minnu. Li ma nibqgħux
ankrati jew nkella marbutin bil-ktajjen li jiġbduna l-isfel, imma miegħu nerfgħu qlubna il-fuq. Il-kelma li l-mulej jgħid fuq ibnu jgħidha wkoll fuq kull wieħed u waħda minna. Dan u ibni l-Aziz. Fih sibt il-għaxqa tiegħi. Meta il-mulej ħares lejk jara l-għaxqa tiegħu. U l-għaġġ tiegħu huwa li aħna nifhmu li aħna l-għaxqa tal-mulej, li jħobbna, li bat li l-libnu biex jifdina. L-ilma mbirek li raxxaxna fuq il-biru ta' din qudiesa jfakkarna f'dan kollu. Aħna ta'mmidna u sirna parti mill-familja ta' xi ħadd li jħobbna. U l-istedina li nagħmel lili nnifsi u lilna li aħna nitalmu ftit mill-istil ta' Ġesu. Kultant inħarsu lejn xulxin u niġġudikaw lil xulxin. Ġesu ma qadx joqgħod jagħli l-ħin jiġġudikana, issieħeb magħna. U għax issieħeb magħna seta' jagħtina l-ħajja, jerfana miegħu. Kultant aħna nsibu sitwazzjonijiet ibsin jew ta' fraġilità u naqtaw qalbna. L-istil ta' Ġesu huwa differenti għax qasba imġelġla ma jiksiriex, mużbieħ nemnem ma jitfiex. Ejjew nagħtu tama lil xulxin. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bagħata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jumu meġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, mistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu l-mulej biex iġedded fina l-ispirtu tal-mamudija tagħna u jagħmilna xebb sabiħ ta' Ġesu. Nitolbu. Nitolbu kal-Qdussija tiegħu il-Papa l-jum biex il-mulej jagħtih sabar, erf u qdusija. Nitolbu. Nitolbu għal dawk it-trabi li twildu fostna f'dawn il-ġranet u li il-ġenituri tagħhom qed iħejju biex jagħmdu lil uliedhom. Ħalli l-mamudija tal-ulied tkun ta' barka għall ġenituri tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mulej rattab il-qlub ħiebsa u r-reba li jaħkmuna u jagħtuna staġun ta' paċi. Nitolbu. Nitolbu għal morda kollha tagħna biex il-mulej jagħtihom fejqan u faraġġ. Nitolbu. Nitolbuk mulej bl-intercessjoni ta' San Giuseppe, patrun ta' din il-parroċċa, biex tagħtina spiritu ta' sabar, ta' għaqal, ta' ubbidjenza u ta' mħabba bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek bratti l-ħajr tal-li urejtna lill-ibnek il-għażiż. Għamel din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħi d-nubiet tad-dinja u li għaxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fix-xmara Ġordan. U semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemmnu li l-verb tiegħek għammar fostna. U bl-Ispirtu Santu li niżel fuqu f'sura li tidher bħal ħamima, kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxara tajba lil fora. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda intennu lil kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi baċi ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nħilu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha.
Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema ekda fl-art. Qobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħannix fi tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebon ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dinubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħella lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħella lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bid-doni qaddisa li joġbok tatina. Fiċ-ċokontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb lil libnek il-waħdini ħalli nistgħu nissejħu wliedek u hekk inkunu tassew bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof għal preżenza u għal kelma tiegħu. U anke hekk li ċelebra dan is-sagrament kbir. Nirringrazzja lil kull min għen u xek biex ipprepara dan it-tempju, mhux illum biss imma fuq il-qudiesa, il-kor u lil kull min ħasem intom ukoll f'din iċ-ċelebrazzjoni. Jalla l-mulej iżomm idejh fuqek, Eċċellenza, tik is-saħħa, tik l-għena u s-serenità ħalli tkompli tmexxina. Grazzi. Jina nixtieq nirringrazzja l-Monsinjur ukoll kappillan, imma nawgura wkoll il-kor, il-Monsinjur kienet jgħidli li dis-sena talqu 50 sena. Nawguraw nagħtuhom ċabċipa lil-kor u meta niġi nieħu pjaċir nisimgħu. Awguri. Imma iċ-ċabċipa wkoll tmur għal kull wieħed u waħda minnkom. Grazzi tal-preżenza sabiħa tagħkom, nirringrazzja lilek ukoll spettabbli Sindku tal-kooperazzjoni l-preżenza ġentili tiegħek u ta' kull min ħassem bħalma qal Monsinjur biex din iċ-ċelebrazzjoni tkun festa xierqa tal-Magħmudija tal-Mulej. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.